F'intervista mxandra fuq għan waqt il-maratona ġbir ta' fondi organizzata mill partit Laburista, il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela saħa li bħala poplu fl-imkien jeħtieġ inwiexbu għas-sejħa tal-booster tal-vaċin għal covid 19 biex nippreservaw dak li ksibna. Fl-intervista l ħat fil-għaxija Dr. Abela qal jekk inħarsu lejn Ewropej oħra hemm żieda qawwija ta' u rata qawwija ta' persuni tħul l-isptar għal kura wara li ġew infettati bil-koronavirus. Għal li sfortunatament qed naraw f'ċertu pajjiżi għawija ta' personi id-dahlu għal-kura intensiva u zida ferrata ta' mortalita'. Dr. Abela Saħa li d il xil-kas f-Malta li xkenna program ta' til il Iżda' jieħteċin nżommu din istituazzjon f-pajizna billi nil-għaw l-istedina għat tal-booster. mse mussejkonna n-nis li jersu tal-booster doze, emmek jistajkullu ma' jirnaxil nix nipreservaw dak li rbaħna sallum. lum Walek namel dan l-appell b-saħtu l dan l sinċiru qawwi illi huwa kruċjali li kull min jirċievi l-invit għal booster dose imur biex jieħu din id-doża. Il-Prim-Ministru kim mistoqs dwar temi ambientalu għid moħra li sarif laħħar xur. Dr. Robert Abela jisħa li l-pandemija ma fissriċ li l għverni għafija jahdem f-setturi uħra. iżda min flok għadem izjed bħal fil-qasam infrastrutturali ta' pajizna bi proġetti li jt u traffiku fil-pajiz. Semma u il-bidliet favor governanza aktar b u li dawn l-istess bidliet irġivu t-tifħir ta' bosta istituzzjoni internazjonali bħal Komissjoni Ewropea u l kunsill Ewropew. Dwar l-ambjent saħak li l-gvernatijat inċentivi biex tassu jindirizza l isfidi ta' t-tibdil fil-klima bħal l ta' għatja sa' 12.000 euro xir ta' vettura hybrid jew elettriċi. Iġi l-gvern li t-teralment tijet eħallas l-prezz ta' vettura ġdida biex n-inċentivaw l-nis jamlu l-alba. Għalix ma' nemnux fil-politika ta' dak li kunu l-dan il-pajis mux tant snin ilu li l nis biex joħdu għon fil-direzzjoni li riti l-gvern kienu joħorġu l-frosta. Aħna bil kontraħna natu l-inċentif l nis biex jamlu dawn il-qalbiet. L-ambjent u għassenzjali jek senib għonit kelmu fuq t-tittifu l kwalità tal ħajat għal nis saha il-Prim Ministru li semmaw kol miżur oħra tal-baġit ta' qotja fi flus li l-dawk li xtru propieta batta ta', ta konservazzjoni urbana. Il-Prim Ministru semmaw kol proġetti ta' spazi miftuħa bħal dak ta' witfulija u tal-Park Nazjonali ta' ta' għali. Saħa li daw mux proġetti izolat jek kif issemmu kol il-pjanijiet tal-Park tal-Inwadar. Dr. Bella semmaw kol l-skema ta' New Hope fejn persuni li knu morda ju għandhom xin il-gvern sejtħol garanti li jom bħi jistgħu jistaw jihtu selfa xiri ta' propieta. Il-Prim-Ministru għacċenna fuq urruħ soċjali ta' gvern li meċu saħak li bil-budget ta' s-sena li ġeja se' jkunet jindirizza izjet li sfidi ta' dawk l-aktar vulnerabli. Il-Prim-Ministru semmaw kol proġett tal bwar li b-investimentu sostent ta' gvern se' ġumejuna adolescenti jelbu l-vizzju ta' droga. Il-meċi laburista għal-moviment li meċi jżomm il fiduċa ta' nis bil-ħidma. Għat ma' nistawni jihdu l-fiduċa ta' nies for granted. anzi, dik iż iż-tista' il fiduċa ta' nis b li n-nis jemnu f'dak li għet namlu billi tibqa taħdem ta' kull u t-intensifika dik il-ħidma. U għawek iġibni għattini punt. Aħna maħniġ dak il-parti, dak il-movement illi mimma jaqbil xmana nejdu lu mixtrib referi. Għansi bil-kontra jina il-mimma jaqbil xmana Nħu n bil-ħeda mijaw, nil-taqa, nibda nifem għaliex qed jgħidulna dik stajtu għamiltu differenti, dik stajtu għamiltu għahjar. Il-Prim-ministru temba appelli uħra għal-dawni zminiet ta' festi u saħan li dan il-milit mux bħal dak ta' għabel il-pandemija u jgħtiex nibqaw nosservu miżuri mizuri tal-autoritajt ta' s-saxħa, izda jinsa pottimista s-sena li ġeja. Għawnek bat messaċu koll il-moviment li jmesċi għandu il-bibim miftuħa. Ma t-tnejt fl bħala partit, bħala moviment, bħala gvern, pajis, bħala soċieta, mon ġenerali. Jirne xilna fl nibnu Unfasslu dak li rridu għal pajizna. Xnemnu li u għal futur ta' pajizna? Xidajat rridu għal pajiz? Fejet naraw il-pajiz, il-lum, 5 snin uħra, 10 snin uħra. Fejr ħames 5 snin uħra, l-lum rridu nfasslu. Fej sen kunu 10 snin uħra, rridu nfasslu il-lum u kol. Walek, namel dal appell il-kul minu għu ta' għu tajba biex għu il għu